Nilqakom lura l-programm NTM u issa nilqamija il-mistedna ħanibda Roslyn Borch Knight li hija kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll issa Vince Fabri. Għax of all people ħadd żball fil-kuljum ta' Vince Fabri li il-ni nafu ftit mhux ħażin. U ovvjament anke ħafna jafuh bħala mużiċista ma Vince huwa wkoll kunsillier u kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali il-Belt Valletta. Ma l-ewwel tħarbattu. Tiġrilek wara nofsija tgħidu. Isma' Roslyn, għax qed narak bil-kokkarda. Ħanibda biha xi naħi. Meta jkolli kurżità l-bieraħ kont qed nara intervistoni dik x'inhi. Loqt li kurzita. Le, di basikament, l-għol ħagġa kif jafu ħafna nis naħseb sissa raġel tijaj u Anglis. U l-Ingilterra hija prassi komuni li l-kandidati li joħorġu għall-elezzjoni jilbsu kukkarda. All right. U meta fi żmien fil-bidu tar-relazzjoni ħanajdu hekk ta' fir-raġel isifer jiġi lura minn barra kien jixtri ir-rigali bdew jonqsu. Imma il-ġimgħa l-oħra ġi lura u ġabli di, ġabli l-kukkarda, jafni sew bizziet, ma ġablix bukket fjuri, ġabli di, għatlu ġibti li tagħmel. Għaliex importanti l-nies, għal-inti tiġi approachable bħala karattru, minn jafni jena miftuħa nħobb nitkellem ma' nies, għalli ma mhux kulħadd ħajkun lest forsi u jiġi jgħidlek naf minn inti jew naf li inti kandidata, għalli di qed tagħmlek iktar approachable u bdejt nibżan il-bisa. Imma mbagħad għamilt dejt insaqsi n-nies fuq Facebook xi jaħsbu kulħadd il-kummenti kienu vera pożittivi. U bdejt nilbisha dil-kukkarda Vince, insomma, u verament għamlet effett. Bis-serjetà ngħidlek. Ħanajlek jiena qabbatni kurzita, qed issa l-ewwel darba li tiġi f'netejjem. Roslyn, żgur insaqsik. Jiena Fabian, oġbitni l-idea u ngħid waħda bl-iljun tal-belt. Bl-iljun tal-25 fuq tal-25 kampjonat. Forsi ma tafx kif nibda prassi li naħseb hija tajba, naħseb aħna bħala politiċi trid tkun kemm jista' jkun miftuħa n-nies u forsi dak li jkun taqbdu istituzzjoni ħajkelmek xewle, ma di bażikament qed tgħidlu ejja kellimni. Modri jiena qed nara li ħadmet. Issa naraw, insomma. Tajb, ġi tkun barra jaqbdu jiġu jkellimni. Jiena naħseb li waħda mill-affarijiet sbieħ li tidħol għal dawn l-affarijiet hemm bis-sabiħhom imma hija li inti trid tkun miftuħa n-nies. Eżatt. Jiġifieri issa jiena inti tafni Fabian. Minix xi wieħed li se immur direttament fuq in-nies u nkellimhom, imma meta tidħol f'din l-esperjenza titgħallem tagħmilha. Jiġifieri titgħallem li bniedem flok tgħidlu ġast bonġu tibqa' dej. Tifhem forsi taqaf tkellmu u dik tagħmel differenza. U n-nies japprezzawha ħafna. Ġifieri jiena dik waħda mill-affarijiet li personalment kabritni dawn il-kemm ili fil-Kunsill Lokali. Jiġifieri mhux sempliċiment dejjem tgħidlu bonġu kif int, imma jaqaf kellmu. Ġifieri. Kelmu isma' u xi kultant ukoll anke meta anke dil-kukkarda ttejn għax mingħajr ma jridu kif għamilt inti, in-nies jishom taqbadhom kurżità u jħarsu. U mbagħad kważi jibdew jħarsu lejn il-kukkarda flok lejja. Nibda ngħid mela s-sektar għandi opportunità biex inkellimha. Podrina naħseb li u f'kampanja elettorali dak hu s-sabiħ tagħha. Jiena kelli kampanja naħseb vera fresh, hekk differenti. U naħseb sabiħ li tkun naqra differenti, għan-nies għandhom bżonn ikollhom għażla, u għaliex ma jkollhomx għażla ta' xi ħaġa li aktar innovattiva ħanajdu hekk. U r-rigal oġbok. Ir-rigal oġobni tar-raġel. Effettiv. Issa nispera jixtri r-rigali, forsi reġa' daħal fil-muża tar-rigali għax kien waqaf. Għax issa jixtri għat-tifel u ma jixtrix għalija, imma dik ħaġa normali wkoll, vodiri tistennija. Qed insemmu semmejtu n-nies, u xtaqt għallilin anke mis-suġġetti li ħanitrattaw. Illum hemm storja interessanti fit-Times anke dwar il-loneliness. U xtaqt li anke intom li speċjalment mhux dan iż-żmien biss, imma qed tiltaqgħu man-nies prattikament throughout is-snin tagħkom fil-politika. Ma bħalissa jkun hemm ħafna iktar kuntatt għaliex anke jkunu jafu intom kandidati, tiltaqgħu ma' dawn il-persuni, forsi anke inti Vince li anke relatati mas-solitudni jew li jkunu jħossuhom waħedhom anke meta tmorru house visits? Jiena ħanqasam dil-esperjenza żgħira, kont qed nindirizza attività politika l-Gargur u ġie wieħed fuq għalli Roslyn, għatlu ħallew, għatlu min inti, għalli minnu, għalli jiena inti kont l-unika waħda li kellimtni fil-miliet. Għax jiena nibat il-messaġġi, taf tibat messaġġ u tagħmel Happy Christmas u da ċempilni
U jina rispondejt, issa ħafna nis forsi ma rispondux ma tħan irrispondi, għamilt xi 10-15 minutes titkellem miegħu. Għalli kiku taf kemm apprezzajt li kellimti fil-ġurnata tal-mit, għalli xina waħdi. U għat laqqas temmen għat jiena b'telefonata ferraħt lil xaħat u hemm nis li ikollhom solitudni, vodri meta tidħol fid-djar tan-nies xi kultant jieħdu gost bik għax qed tkun qed iżommilhom ukoll kumpanija. Vodri jkunu tant ikunu waħedhom, tant ma jkollhomx min iżurhom li huma jieħdu gost bik u kważi xi kultant naħseb Vincent ikollok l-istess esperjenza. Laqas ikellmuk fuq il-politika vera, ikellmuk fuq il-ħajja tagħhom minn xi għaddejjin u tintaqa' ma' dawn in-nies. U naħseb importanti li dawn in-nies ikunu inklużi wkoll fil-politika tagħna, mhux ikunu imwarbra. Aħna bħala Partit Nazzjonalista nemmen li ma nħallu l-ħadd lura u ma nħallu l-ħadd barra u dawn jinkludu n-nies ukoll li forsi jkunu lonely u jkunu ibatu mis-solitudni. Illi jissorprendini huwa li dawn in-nies li jkunu weħedhom huma n-nies li ma tistennix li huma weħedhom. Jiġifieri kultant tara nies tarhom għaddejjin, trid tieqaf tkellimhom biex tinduna eżattament l-istorja tagħhom. Kull persuna għandha storja. U kull persuna naħseb tgħaddi minn perjodu li għalkemm qiegħda man-nies, jiġifieri li narawha barra, li narawha mod familjari, ma jfissirx li l-persuna ma tinsabx f'sitwazzjoni li tista' tħossha weħeda. Jiġifieri ħafna drabi wkoll is-solitudni ta' nies li jinsabu man-nies tkun ikbar. Jiġifieri għandhom in-nies madwarhom, imma fl-istess ħin għandhom xi ħaġa vojta fihom u kif konna qed ngħidu li titkellem man-nies hija importanti kultant mhux fuq il-politika. Hija li ssir tafu l-persuna, anki li jieħu pjaċir isir jafek. Jiġifieri hija xi ħaġa taqsam miegħu l-esperjenzi tiegħek, jaqsam miegħu. Jiġifieri it-tnejn taqsmu l-esperjenza flimkien għax kulħadd għandu storja. Kulħadd għandu storja. U l-politika għalkemm aħna forsi naraw b'mod inġenerali taffettwa personalment ħafna lin-nies. Jiġifieri meta jkun hemm xi ħaġa li qed iħossuha qed tolqothom, jiġifieri ħafna drabi il-politiċi nitkellmu b'mod inġenerali, imma ma nidħlux personali. Kultant xi ħaġa żgħira li laqqas biss taħseb fiha ma tkunx fil-programm elettorali żgur, imma tolqot il dak personali ħafna. U pereżempju il-belt, neħdu il-belt. Hemm ħafna il-fatt li pereżempju hemm ammont kbir ta' anzjani. Li se jsir minnhom dawn l-anzjani, jien jekk ikolli bżonn nitlaq u ma nkunx parti mill-komunità fejn għandek post bħal belt li l-komunità hija importanti ħafna. Dal-weekend li għadda kollha rajna ċelebrazzjonijiet. Taħseb li l-belt familja waħda vera, imma dawn l-anzjani li għax m'hemmx dar tal-anzjani issa se jkollhom jitilqu mill-belt. Mhux inkwiet, mhux weċa kbira meta inti qed tgħix f'komunità. Jiġifieri hawnhekk tidħol responsabbli u tajt imma kif jista' jkun isma' nagħmlu xi ħaġa biex dawn l-anzjani wara li jkunu għamlu ħajjithom kollha il-belt, mhux il-belt bħala post imma bħala komunità. L-istess knisja, il-festi, id-drawwiet, il-karnival, f'daqqa waħda ħadħodhom x'imkien li m'għandhomx dak l-ispirtu ta' komunità. Jiġifieri speċjalment l-anzjani naħseb iż-żgħażagħ forsi għall-bidu jmorru post ieħor u jaddattaw. Imma dawk in-nies li huma nkrati fil-komunità ħatkun diffiċli ħafna lihom għalhekk irdu naħsbu ħafna f'dawn in-nies fl-iktar żmien li suppost aħna neħdu ħsiebhom mhux. U hemm ukoll Fabian ukoll minn ir-Romol pereżempju li inti tkun qed naħseb f'numru ta' nies, mhux persuna waħda, f'numru ta' nies li inti tintaqa' magħhom fil-house visits u jkunu mdorrin jagħmlu kollox mal-partner tagħhom u dan mhux neċessarjament ikunu anzjani. Il-braf pereżempju ntqajt ma' xi ħadd li tilef il-partner tiegħu u dik kull m'għandha fuq bejn 30 u 40 sena. U kont qed nitkellem, domt ħafna nitkellem magħha. Qed tara kemm tajba l-kokkarda għax tibda titkellem man-nies u iktar ikunu approachable. U kienet qed tgħidli fuq l-istorja tagħha u kemm ukoll tkun lonely. U naħseb dawn huma stejjer li forsi ma tantx nisimgħu dwarhom, imma ma jfissirx li mhumiex hemmhekk. Għax kultant hemm u ntqajt ma' persuna oħra pereżempju li tilfet ir-raġel tagħha meta kellha tifla kienet kellha 5 snin. Hawn dawn l-istejjer li jeżistu u dawn in-nies ikunu fid-djar tagħhom u hekk ma tagħmilx il-house visits ma tilħaqhomx laqas tkun taf bihom, vodri rridu nkunu sensittivi għal dawn l-istejjer ukoll. Jien pereżempju neħu jien personali. Jiena
kont ngħix ma' missieri u fi spazju ta' 7 snin mitu 2. U jiena kont persuna li pereżempju ommi kienet tissajjar kollox ma kontx nidħol fil-kċina, f'daqqa waħda sibt ruħi waħdi d-dar, irrid insajjar, noħsib id-dar, jiġifieri, u jiena bniedem attiv jiġifieri minn dawk in-nies li noħroġ fil-għodu kmieni u nidħol tard, u tipprova tibda ħajja ġdida tad-datta. U din aqsam ħafna man-nies jiena, ġifieri għax l-ewwel ftit perjodu huwa diffiċli. Ġifieri anki sakemm toqgħod u sakemm tibda tara kif se tibda ssajjar u ta' kemm se ddum tikol barra pereżempju. Tifhem jiġifieri tibda taħseb għal rasek, tibda tixtri, tibda tagħmel il-budget, għall-bidu qas ikollok idea. Jiġifieri. U di esperjenza wkoll naqsam ma' man-nies jiena għax dawn huma affarijiet reali. Importanti naħseb li ma jiddejqux jitkellmu dwarhom. Għandna persuni llum li sfortunatament jisseparaw pereżempju minn relazzjoni ikunu anki l-età tagħhom tkun li ma jistgħux jieħdu loan biex jieħdu dar, u llum hija problema kbira dik. Illum mhux se taqbad tajt isma' separajt u ħammur ngħix ġo flet għax tista'. Għax jekk mur il-bank fleta ta' ċertu età wara 40, 50, jgħidlek isma' m'għandekx biex tieħu loan hawnhekk, meta naraw lillum il-kera irdupjat, mhux qed nitkellmu żdiedet percentaġġ, irdupjat prattikalment li tieħu loan impossibbli sa nagħmel. U għandna ħafna nies illum li qed jaqsmu jgħixu flet ma' ħadd ieħor. Jiġifieri bniedem separa ruħu flok qed jgħix ġo flet illum irid kważi bil-fors jgħix jaqsam ma' ħadd ieħor, ġifieri ssib flet li fih 4 min nies. U Roslyn tista' tkellem aktar minni meta xi ħadd jissepara, qas il-flus ma jkollu kultant fidejh għax ikunu għadhom għad hemm il-proċess legali għaddej. Dawn problemi reali li kibru fis-soċjetà tal-lum. Fuq di kont ġej ukoll xi ħaġa li taqqat magħha il-problema tan-nies li qed jiżdiedu kull ma jmur anke l-bieraħ jirrikonoxxiha l-gvern ta' nies jiżdiedu li għandhom bżonn il-housing. U il-problema ġejja minn dak li semma Vince li aktar nies mhux ilaħqu apparti problemi soċjali oħrajn li jkollhom dawn il-persuni u issa il-gvern anke minħabba li risqa l-elezzjoni ħabbar numru ta' forsi proposti units li jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb li kellhom jibdew jinbnew 6 snin ilu jkomplu jinbnew ma' dawk li kienet jinbnew ma' snin ta' qabel. Iżda jidher li kien hemm waqfa ta' 6 snin, s'issa da wieqfa, imma qed jgħid li hemm l-idea wara li il-problema komplet tiżdied għaliex hemm issa l-fuq kważi mal-4,000 każ. Ifhem, naħseb dan il-gvern kif jaħdem drajnieh issa, tkun ġejja elezzjoni u jibda jagħmel ħafna weddiet u ħafna xinxilli biex minn għalih li aħna ħanivvotaw fuq dawn il-weddiet. Però fil-verità il-housing hija problema reali mhux tal-lum fejn hija problema li ilha hemmhekk matul il-leġislatura tal-Partit Laburista fil-gvern. U fil-verità, għalkemm il-gvern qed jgħid li ħajamel xi ħaġa, għadna ma nafux id-dettalji tal-kriterji ta' min se joħodhom dad-djar kif u anki l-fatt li il-pjan huwa li xorta ħajkun hemm numru ta' nies li misse jibbenefikaw minn din l-iskema. Vodri, jekk inti qed tagħmel skema u ħatolqot numru ta' nies żgħir, fil-verità ma tkunx solvejt il-problema. U mbagħad jiena il-mistoqsijiet l-oħra li bdew jiġuni f'moħħi min ħajjieħu dawn il-units. U kif dik il-persuna jew dik il-familja ħadd jieħu l-unit kif se jintgħażlu. Dawn huma mistoqsijiet li wieħed għandu jieqaf u jaħseb fuqhom għax inti ma tistax imbagħad tagħmel skema u mbagħad nispiċċaw f'sitwazzjoni kif dejjem nafu dan il-gvern jagħmel iħobb jażel in-nies li jaqbel lilu biex jaqdi lin-nies li jaqbel lilu u mbagħad nispiċċaw b'nies li verament għandhom bżonn ma jkunux qed jieħdu dan il-benefiċċju. Vodiri jina ħanajdu kif inhi ħalli ma nkunx negattiva. Jina naħseb li tajjeb li jkun hemm il-housing, però dan irid ikun bi pjan, irid ikun trasparenti u rridu nilħqu kemm jista' jkun lil kulħadd. Ma tistax tilħaq il-ftit u ma tilħaqx l-oħrajn. Vodiri din il-problema tal-housing naħseb kibret, naħseb kif inti kontattajt, Vince, naħseb hawn ħafna nies illum li bil-kirjiet kif olow il-proprjetà li għolit saret xi ħaġa impossibbli. Jiena niftakar fi żmien tiegħi ma kienx daqshekk impossibbli, se jien għandi 40 sena. Vodiri niftakarni li l-proprjetà kienet dak iż-żmien għadha tista' tibda naqra. U llum x'qed jiġri wkoll għandek ħafna nies li jisseparaw u jmorru lura għand il-ġenituri tagħhom. Vodiri il-ġenituri li jkunu anzjani bil-kemm jifilħu huma jgħixu bil-pensjoni,
Allora għandek risk of poverty dejjem qed tiżdied. U di għandek il-pensjonanti li mhux qed ilaħqu, għandek is-separati u anki minn mhux separat. Ta' jiena naf tidħol house visit ikollok żewġ teachers. Tajli żewġ teachers mhux bil-paga, imma l-paga ta' teachers mhumiex daqshekk kbar, allura inti wkoll żewġ teachers, żewġ pagi ġodar waħda qed ibatu, aħseb wara ikollok sitwazzjoni fejn ikollok il-pensjonant jew il-pensjonanta qed tgħix ma' xi ħadd li forsi m'għandux daqshekk flus u dak jispiċċaw ikunu peace fuq xulxin minflok li jkunu qed jibbenefikaw minn xi benefiċċju soċjali jew hekk. Jiena naħseb li għad hemm ħafna xi jrid isir f'dan ir-rigward. Ir-realtà wkoll li għandna nies li qed jaqlaw 800 fil-ġimgħa, ġifieri qed nitkellmu fix-xahar, ġifieri di 800 nafu kemm huma l-kirjiet, kważi kirja llum toħodlok il-paga kollha u fdallek ftit biex tgħix, ġifieri dik hija konsiderazzjoni. Imma konna niftakar wasanna fi żmien dal-pajjiż li il-housing dejjem kien problema, ġifieri mhux qed ngħid li xi ħaġa li bdiet issa, imma konna qed nersqu lejn żmien fejn konna qed ngħidu isma' flok housing units kbar fejn nies li għandhom problemi jintefgħu kollha fl-istess unit. Nagħmlu tip ta' housing li jintegra mas-soċjetà. Niftakar kienu qed isiru anki daw it-tip ta' pjanijiet. Illum dat tip ta' pjanijiet kważi sirna għandna tant emerġenza li kważi ejjew iġru nibnu daw il-flettijiet li ovvjament se jkunu żgħar u nitfgħu il-persuni imsieken li għandhom il-problemi flimkien li wkoll tista' toħloq aspett problema soċjali wkoll. U issa ngħidulhom li jisma' anke l-istabilità li jisma' da jista' jkun li ma jibqax tiegħek dejjem. Żgur, ġifieri inti jekk ħatibni tal-housing mhux ħatibni ovvjament xi ħaġa żgħira, inti mill-ispazju li għandek ħatiħu li tista'. Jiġifieri qegħdin f'sitwazzjoni li hija mi normali xejn, jiġifieri u niftakar żmien meta konna qed nippruvaw b'xi mod il-gvern qed iħares li alternattivi differenti. Jiġifieri, il-housing dejjem kienu nafu li fil-gvernijiet oħra imbnew djar, jiġifieri dejjem se jkun hemm problema u jekk speċi ngħidu li qatt mhu se jkun hemm problema, żgur inkunu qed ngħidu mhux qed ngħidu l-verità. Imma donna li bħalissa hija out of hand, bla dubju, jiġifieri nafu kemm li qed jiżdiedu u imminenti, mhux qed ngħidu għandna del problema ta' daw il-persuni li ħansolvu ilhom, ħatikber żgur. Jiġifieri waqt li se nsolvu għal ftit, żgur li se jkun hemm aktar li ħajkollhom bżonn. Apparti minn hekk kien hemm dikjarazzjoni fil-suġġett ieħor, kien hemm id-dikjarazzjoni Roslin fil-dibattitu l-ewwel dibattitu li kien hemm bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrin Delija, fejn il-Prim Ministru qisu tkellem li jisma' mhux kull xogħol għandu d-dinjità tiegħu u l-bieraħ jidher li kien sfurzat anke meta mistoqsi mill-ġurnalisti jgħid isma' hemmhekk żbaljajt hemmhekk kien nuqqas min-naħa tiegħi. Inti li anke tispeċjalizza fuq il-qasam tax-xogħol u l-liġi tax-xogħol. Malli smajtek id-dekarazzjoni, x'ġik f'moħħok l-ewwel nett? Le, jiena meta l-ħaġa meta segwejt id-dibattitu ovvjament naħseb li l-kap Jidrin Delija kien verament preparat u verament ħareġ tajjeb f'dak id-dibattitu. Mbagħad tara ovvjament il-kuntrast ta' Prim Ministru insensittiv li jitkellem dak il-mod lejn impjegati, lejn ħaddiema li jagħmlu ċertu xogħlijiet. U jiena naħseb li wkoll peress li hija fid-dinja tiegħi hija xi ħaġa li Isek meta smajta kif jista' jkun, ma tajdhomx dawn l-affarijiet, u laqqas suppost taħsibhom, naħseb wara kemm tajdhom, mhux li ma tajdhomx, li ma taħsibhomx ukoll. U naħseb kienet xi ħaġa insensittiva, naħseb il-ħaddiema imweġġajn, u naħseb li hija xi ħaġa li terġa' tfakkarna kemm kull ħaddiema mara jew raġel, żgħir jew kbir, għandu ikollu dinjità tiegħu u għandna nirrispettaw kull tip ta' xogħol. Jiena nemmen, jiena niftakarni naħdem fil-ħanut ta' missieri, kellu ħanut żgħar dejjem insemmih il-papa tiegħi, u kien jgħidlu fil-ħanut tagħna Roslin, jidħol, ma kinux jitlu għax kien żgħir, ma jiġi kulħadd fil-sens, jgħidli minn dak li jiknes it-triq, sanki il-papa kien ibih lil George Borch Olivier. U dik kien jgħidli kulħadd hawnhekk u inti u dika vera trabbejt hekk jiena minn kont vera żgħira kien jgħidli inti trid titratta il kulħadd
b'mod ugwali. Għax kulħadd huwa klient u kulħadd huwa bniedem. Jiena hekk trabbejt u naħseb dik hija xi ħaġa li wkoll jiena ngħaddija bħala messaġġ lill-ibni u meta nkun qed nitkellem fil-politika li inti meta qed titratta l-ħaddiema li kollok l-akbar CEO u xi ħadd fuq il-production jew xi ħadd li qed inaddaf kollha huma importanti u kollha jistgħu jagħtu kontribut. Jiena ngħidlek di, darba xi ħadd qal li hekk, qal li aħna kellna problema fil-kumpanija tagħna, rridu jnaqsu pereżempju l-kont tad-dawl. Xi ħaġa sempliċi. U bdew isaqsu s-CEO u l-financial controller u kulħadd bdew isaqsu. Għal ħansaqsu l-cleaner ukoll. U kienet il-cleaner li solfitilhom il-problema. Għaltlhom intkom pereżempju għalfejn tħallu s-solari ta' fuq kollha mixawlin meta kulħadd jitlaq. Jiena meta nitla' naddaf nista' pereżempju nerġa' nixal jew tgħiduli minn fejn nitfjew nixal insejx kienet eżatt id-dettall tal-istorja. Imma din l-istorja fakritni kemm kulħadd għandu il-kontribut xjati u ma tista' tarmi lil ħadd. U naħseb il-Prim Ministru kif tkellem tista' tgħid li rema lil ċertu nies u ma tagħhomx valur. Issa ovvjament għamel U-turn għax ovvjament induna li dak li qalu huwa insensittiv, imma jurik ukoll il-frame of mind tiegħu, jurik kif il-persuna verament taħseb. U jiena naħseb li issa żmien Fabian u ngħidha b'ċertu grinta li ejja noħorġu nivvotaw ħalli dan il-Prim Ministru mhux jibqa' jitrattana b'mod insensittiv. U di mhux l-ewwel darba li qed jitrattana b'mod insensittiv. Naħseb kif dan il-gvern qed imexxi huwa insensittiv f'ħafna affarijiet. U jiena naħseb li issa huwa żmien li noħorġu nivvotaw għandna kandidati validissimi ħafna, il-kollegi tiegħi hemm jien, hemm il-kollegi tiegħi jiena kuntenta bil-kollegi kollha li hemm u kif ukoll hemm tal-Kunsill Lokali, Vince nieħu l-opportunità nawguralek minn qalbi. U din issa hemm l-opportunità li aħna jkollna in-nies validi tagħna jirrappreżentawna u mhux nibqgħu nagħtu l-mandat lil dan il-gvern, dan it-tip ta' Prim Ministru li fl-aħħar mill-aħħar huwa insensittiv f'aspetti varji tas-soċjetà. Vince, inti konsellieru kandidat fuq il-Belt Kapitali, il-Belt Valletta, li nafu minn fej bdiet 15-10 snin. Ilu ullum il-ġurnata anka fej komplet miexha. Il-ħidma ma bdietx biss fl-aħħar xhur imma kienet ilha li bdiet numru ta' snin ilu biex il-Belt Valletta llum jiena naf li inti pereżempju id-dur anka kien hemm kont ħloqt dawn il-bars barra u anka fejn ikun hemm il-ħajja fit-toroq prinċipali tal-belt, tingħata il-ħajja b'numru ta' attivitajiet u anke l-attivitajiet kulturali apparti r-restawr. Meta tħares illum il-belt u tmur lura xar snin, tara bidla, mhux bidla enormi fil-Belt Valletta. U aħna li ngħixu hemm u l-insegwa, jiena kuntent ħafna li b'xi mod anki tajt is-sem tiegħi f'din il-bidla. L-ewwel nett naħseb li l-bidla fil-belt bdiet meta bdew ġewjin il-fondi mill-Unjoni Ewropea u beda l-ammont ta' restawr enormi li beda jsir fuq il-belt. Dik kienet importanti. Il-gvern, naħseb ir-rol tal-gvern hija l-iktar ħaġa importanti l-infrastruttura, li jkollok it-toroq imkisrin, li jkollok postijiet bħal belt li palazzi ġawra li mhux bis-salina il-Maltin ma wkoll li jiġbdu turisti li jiġu restaurati u bdejna naraw pereżempju Pjazza San George, Pjazza Reġina, il-barrakka ta' fuq, il-barrakka t'isfer, is-swar, it-toroq prinċipali tal-belt jiġu kollha pavimentati. Jiġifieri rajna proċess kważi mill-bidu sa il-palazzu ftit l-isfel li jiena nixtieq li jitkompla sal-aħħar sa kull kantuniera sa kull rokna tal-belt fejn mhux biss isir l-asfalt imma jiġu pavimentati għax il-belt hija ġawra, hija waħda mill-aktar postijiet mhux qed ngħidu biss għal pajjiżna, hija anke mill-UNESCO ġifieri hija World Heritage. Jiġifieri għandna teżor u li rridu neħdu ħsiebu. U kien hemm żmien fejn dat teżor tagħna kien traskurat, il-verità. U kien traskurat anke fis-sens kif qed ngħidu fl-infrastruttura imma wkoll min-nies għax il-belt hija n-nies. Ġifieri li fil-għaxija kienet ghost town. Ġifieri tmur il-belt, jinġi li kont inkun Repubblika u jiġi turisti jgħidli where is the center, the city center, u kont nistħi. Għax il-belt kienet prattikalment isu jiddefa' d-dawl fis-7:30 ta' filgħaxija u l-belt tmut.
Umbat, ma dawn ix-xogħlijiet jien bħala kunsillier bdejna naħdmu fuq skemi biex l-għonet b'xi mod nistidnu l-tarħwienet jibdaw jiftħu fil-għaxija. Għax kienu jgħalqu ma' 7:30. Mhux restaurant qed ngħid laqqas kafe ma kont issifejt jieħu l-belt jiġifieri. U ma kienx faċli għax kienu jgħidulna mbagħad tarax mela insa noqgħod indaħħal il-ħaddiema tifhem biex nitlef il-flus. Jiġifieri dik kienet l-ewwel illum toqgħod taħseb fuqha tajt ma' vera kien jgħidu li hekk li ma niftaħx fil-għaxija se nitlef il-flus. U aħna konna ngħidulhom mhux qed jiġu n-nies għax intom magħluqin. Jiġifieri ma tistgħux tippretendu li n-nies jiġu u jsibu l-belt magħluqa bil-ħwienet magħluqin. U bdejna dawn l-iskemi u bdejna nagħmlu l-entertainment ukoll, jiġifieri dak kollox beda jagħmilhom il-kunsill. U b'xi mod forsi fi spazju fejn ma stennajniex daqshekk malajr, il-belt f'daqqa waħda ħadet fil-għaxija. Jiġifieri dan ovvjament kien ifisser ukoll sfidi ġodda. Sfidi ġodda kont se ngħid. Sfidi ġodda ġifieri l-ewwel nett meta oġġett jibda f'daqqa, jiġifieri kultant titlef anki l-kontroll. U aħna dik li ma rridux. Ma rridux li l-belt li għalkemm tkun ħajja tkun ta' detriment, speċjalment ta' residenti u speċjalment li l-affarijiet isiru b'ordni. L-għonet għandek kellek problema kbira li qabel aħna kienet faċli għalina biex innatfu l-belt. Fis-7:30 jidħlu tat-tindif, jiġbru il-garbage bags u kollox. Issa ma stajniex nagħmluha għax issa ħassib l-imwejjed u s-siġġijiet in-nies qed jieklu, n-nies jippassiġġaw. Jiġifieri kellek taqleb kollox ta' fuq dawn l-affarijiet jitolbu kuntratti, koordinazzjoni u ħafna drabi mhix faċli meta għandek belt li minn filgħodu kmieni jibdew deħlin madwar 40,000 ruħ, mhux ċajta. Jiġifieri waqt li l-residenti il-popolazzjoni hija pjuttost żgħira, imma għandek 40,000 ruħ li jidħlu lek il-belt għax-xogħol, għax-xiri. U dina wkoll, dina sfidi li sfidi għadhom hemm, jiġifieri mhux qed ngħid irrid naraw kif ħajkun hemm aktar ordni jidħlu pereżempju tables and chairs, jiġifieri xi ħaġa parking, jiġifieri l-ammont ta' karozzi l-belt, żdied ovvjament għax qed jgħallu n-nies. Jiġifieri hawnhekk għandna ġifieri responsabilità kbira anke bħala kunsill li naħsbu u li nkunu kreattivi kif se nsolvu dal-problemi. Jiġifieri aħna rinjhom jibdew u prattikament għexnihom u niddiskutu kontinwament kif se nsibu soluzzjonijiet. U hemm soluzzjonijiet għal ħafna affarijiet. Jiġifieri brida tajba nemmen, jiġifieri dana qed nitkellmu fuq pjanijiet fit-tul anki mal-gvern li hemm soluzzjonijiet biex il-belt tkompli tissaħħaħ issa. Naħseb jien l-ewwel ejja ngħidu hekk, issa kważi kuntenti li għandna belt ħajja. Imma issa rridu naraw li l-affarijiet li hemm isiru bordni, il-residenti ma jkunux skomdi f'din is-sitwazzjoni. U hemm soluzzjonijiet, nemmen li hemm soluzzjonijiet li nistgħu niddiskutu u nwettquhom biex il-belt tkun ħafna aħjar milli. Grazzi ħafna Vince Fabri, kunsilieru kandidat għall-elezzjoni tal-Belt Valletta, l-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta, u Roslyn, kont ħanajdlek biex tagħmel appelli, ma żguħar tkun magħna anke qabel l-elezzjoni tal-25 ta' Mejju naf li diġà għamiltu l-appell ieħor huwa llejla jibdew anke l-attivitajiet taħt it-tinda tal-Partit Nazzjonalista fis-6:30 il-lejla f'wesa Kunsill tal-Ewropa fi Vjal Kottoner il-Fgura, rib bank li hemm qrib anke supermarket li hemm biex ma nagħmilx riklami u taqbes fuqi l-awtorità, imma fis-6:30 ta' filgħaxija tibda din l-attività fuq net television se tixxandar fid-9 kuljum illum issa fid-9 ta' filgħaxija se tkun qed tixxandar l-attività politika ta' dakinhar. U nħeġġiġkom biex tkunu hemmhekk kif anke se jkun hemm il-kandidat Roslyn Borchnight illejla. Grazzi ħafna mill-ġdid li kontu magħna, ħammorru l-waqfa qasira ta' reklami bqgħu magħna kif niġu lura ħanagħmlu kollegament ma' Net FM u nitkellmu anke dwar il-bejb il-ġdid tal-familja reali.